għal raqda komda u mistriħa, għażel is-saqijiet Amin Flex. Boxin sena garanzija. Għal aktar informazzjoni ċempel issa fuq 27-28-28-28. It-temp fuq il-gżejjer Maltin illum kien xemxi bi ftit sħab. L-ogħla temperatura 18 grad Celsius, m'għandna tlebda xita fl-aħħar 24 siegħa, xita mill-ewwel ta' Settembru l-hawn 397 mm.6. Nagħtu ħarsa lejn kif mistenni jkun għadha t-tempu fl-erba' tiegħim ta' wara. It-temp mistenni jkun pjuttost imsaħħab l-aktar bisħab għoli. Rieħ mill-punent forza 2 għal 3. L-ogħla temperatura 17 grad Celsius, l-inqas 9 gradi, tal-baħar 16 grad, indiċi ta' raġġi UV 3. L-erba' it-temp mistenni jkun ftit imsaħħab. Il-ħamis it-temp mistenni jkun ftit imsaħħab. Il-ġimgħa it-temp mistenni jkun bħal bit iżolati tax-xita. Is-sibt it-temp mistenni jkun ukoll bħal bit iżolati tax-xita. Dak kien rapport dettaljat tat-temp li qed jinġibli lkom is-sit elettroniku MaltaWeather.com. Għal raqda komda u mistriħa, għażel is-saqijiet Amin Flex. Boxin sena garanzija. Għal aktar informazzjoni ċempel issa fuq 27-28-28-28.